80% mir-rakkomandazzjonijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika kienu implementati mill-Gvern u l-entitajiet tiegħu. Dan irriżulta wara li għat-tieni sena konsekuttiva reġgħet wettqet il-wegħed elettorali li jkun ippubblikat il-Governance Section on the NAO's Annual Report 2015. Dan huwa reazzjoni tas-Servizz Pubbliku għal rakkomandazzjonijiet tal-Awditur Ġenerali fir-rapport annwali dwar il-kontijiet pubbliċi tas-sena 2015. Mario Kutajjar, is-Segretarju Permanenti Ewlieni fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, qal il-pubblikazzjoni tar-rapport huwa turija li s-servizz pubbliku jaħdem b'serjetà u trasparenza. F'da sentej ikkonsidrajna l-500 bejwet u ieħor 500 rakkomandazzjoni li jagħmel l-Awditur Ġenerali mhux biss fuq fondi, imma anki stili ta' kif jimxu l-affarijiet ta' proċessi li qed inħarsu lejhom u wettaqna 78 fil-mija minnhom li huwa persentaġġ qawwi ta' twettieq. Però juri serjetà għax mhux biss qed nippubblikaw, imma dak li qed nippubblikaw qed ikun awditjat internament ukoll. Minn 320 rakkomandazzjoni tal-NAO fl-2015 fil-fatt intlaqgħu 285. Dawn kienu jitrattaw nuqqasijiet relatati ma' logbooks, nuqqasijiet ta' inventarju u anke listi ta' attendenza fost oħrajn. Intant dan ir-rapport ser ikun ippreżentat lill-Awditur Ġenerali wkoll. Illum irrid ngħid li għandna relazzjoni tajba tal-mod kif isir ix-xogħol mal-Awditur Ġenerali. L-Awditur Ġenerali jaf li qed naħdmu b'serjetà u ta' sodisfazzjon għalina wkoll li dak li bdejna s-sena l-oħra issa wkoll qed jagħmlu l-Awditur Ġenerali nnifsu li qed jagħmel review tar-rapporti li qed joħroġu stess fejn qabel laqqas huma kien jagħmel review tar-rapporti tiegħu. B'hekk dan ir-rapport huwa turija ċara li qed tingħata widen għal dak li jgħid l-Awditur Ġenerali, b'kuntrarju għal dak li kien jiġri għal snin twal fil-passat fejn ir-rakkomandazzjonijiet kienu jitħallew fuq l-ixkaffa.